Kienet ilha ċaqċaq, kif qalli ksaħt. Infqajna nibku u mbagħad għannaqna l-xulxin u morna lejn id-dar. Keith Schembri, il-Chief of Staff tal-ex Prim Ministru Joseph Muscat, ittella jixed fuq dal-każ. Fix-xhieda preċedenti, isem Keith Schembri issemma ħafna, daqqa mid-difiża, daqqa fil-provi, bħal leaks, it-telfa tal-mobile u anke mix-xhieda tal-hitman. Skont id-difiża u l-aħwa de Giorgio, Schembri flimkien ma' Chris Cardona kien responsabbli għal-qtil. Barra minn hekk, Yorgen Fenech, eżatt wara li ġie arrestat f'Novembru tal-2019, kien akkuża lil Schembri li kien hu l-veru mastermind. Minix il-mandant, le qed ngħidlek 600% li ma kellix connection għal Schembri. Keith Schembri qatt ma tressaq il-qorti fuq il-qtil ta' Daphne, però jaffaċċja akkużi dwar leaks ta' sigriti uffiċjali tal-Istat, bis perjur, jiġifieri li ta' ġurament fals, u flimkien ma' Yorgen Fenech fuq il-każ ta' 17 Black u l-korruzzjoni. Fil-fatt hu xehed taħt twissija biex joqgħod attent li ma jinkriminax ruħu. Xorta tkellem. L-ewwel parti, min hu Keith Schembri u kif inhu mdeffes fil-każ? Keith Schembri kien iċ-Chief of Staff ta' Joseph Muscat bejn l-2013 u Novembru tal-2019. Fl-irwol ta' Chief of Staff kien it-tieni l-iżjed persuna b'saħħitha fil-gvern ta' Muscat, sa ma kellu jirriżenja ħabba allegazzjonijiet ta' involviment fil-qtil ta' Daphne. Fil-qorti deskriva lilu nnifsu bħala soprattutto businessman, mhux politiku. Il-politika lieh kienet biss opportunità biex jikseb kuntatt iktar fil-qrib mal-ikbar nies tan-negozju f'Malta. Mal-mument li sar politikant, fetaħ Trust New Zealand u kumpanija fil-Panama. U hawnhekk jibdew jissemmew il-famużi offshore companies, anqbuta kbira ta' sigriti. Il-kumpanija li fetaħ biex jiffinanzja Trust ta' New Zealand kienet Tilgate, kumpanija rreġistrata għal Panama minn Nexia BT fl-2015. 17 Black, il-kumpanija ta' Yorgen Fenech irreġistrata f'Aġman fl-Emirati, kienet il-main target client ta' Tilgate. Skont Schembri, l-lan oriġinali tal-business kien li jiffoka fuq ir-riċiklar tal-iskart barra minn Malta. U 17 Black kienet ħatkun il-main target client għal meta jitlaq mill-politika. Madankollu Keith Schembri kompla li qatt ma tkellem fuq 17 Black ma' Fenech. Qal ukoll li ma kienx jaf x'tagħmel 17 Black u li qatt ma ddiskutija ma' Yorgen Fenech għax ma kienx jimpurtah. Issa Yorgen Fenech kien f'long-term committed relationship mal-gvern minħabba Electrogas, kumpanija li ħadet it-tender tal-provvista tal-elettriku għal Malta bil-power plant tal-gas ta' Delimara. Daphne kienet qed tinvestiga lil 17 Black u rċeviet eluf ta' dokumenti u emails mill-Electrogas qabel ma nqatlet. Inkjesta maġisterjali konkludiet li Keith Schembri u Konrad Mizzi, l-ex Ministru tal-Enerġija, kienu komplottaw biex jagħmlu profitt minn dan il-ftehim u ftehim ieħor bħal wind farms ta' Montenegro u jaħbu l-profitti via strutturi tal-ħasil tal-flus bil-kumpaniji tal-Panama u Aġman. Daphne kitbet ħafna fuq Schembri, iżjed minn kważi kulħadd. Kitbet dwar l-involviment tiegħu fil-Panama Papers, kitbet dwar l-allegazzjonijiet ta' korruzzjoni, kitbet anka fuq id-dijanjosi tiegħu tal-kanċer. Dik tellat over 200 articles fuqi. Ma ffettwawnix. Jien rabbejt kallu politiku, imma l-familja le. Fil-proċeduri ħareġ ukoll li kien iżomm file bl-artikli tagħha fuq il-gvern fl-uffiċċju tiegħu f'Kastilja, bħalma kien jagħmel għal ġurnalisti oħra. It-tieni parti, il-ħbiberija bejn Schembri u Fenech, il-konfessjoni u r-recordings. Schembri u Fenech ilhom jafu lil xulxin minn mindu kienu għadhom teenagers. Saru iktar close wara l-2013 meta Schembri sar Chief of Staff u Fenech kellu sem fl-Electrogas. Ik-kliet ir-ranġ ta' Fenech, dawriet fuq id-dajsa, ħbiberija bejn familthom kienu close. Anka kellhom WhatsApp group chat bejniethom u bejn Silvio Valletta li dak iż-żmien kien viċi kummissarju tal-Pulizija u Joe Kuxkieri, ex-CEO tal-MFSA, MGA u issa tal-Project Green. Eżempju ċar li Fenech kellu nies poter viċin ħafna. Tant kienu close li Fenech kien anke mar ma' Keith Schembri l-Amerika meta kellu bżonn xi trattament speċifiku għal kanċer. Fi kliem Schembri kien hemm kif kont hemm jien miegħu, referenza għal vizzju li kellu Fenech għal kokaina. Fenech semma lil Keith Schembri bħala l-emergency contact wara li kien arrestat fuq possess ta' droga f'Texas. Fenech u Schembri kienu ħbieb kbar.
U din il-biberija waslet biex Fenech jiftaħ qalbu ma' Schembri fuq il-qtil ta' Daphne. Ksaħt. Ħriġna nieħdu drink x'imkien ma niftakarx fejn. Tani x'nifhem li seta' jkun hu li għamilha u jien iffriżajt. Imma jien ma tkellimt ma' ħadd. Forsi għax kien ħabib tiegħi. Jien għamilt żball wieħed li meta bdejt nisma' ma mortx fuq il-Prim Ministru. Dak żball kbir u salib. Jiena kien iddispjaċini ħafna l-Yorgen. Mhux biex neżonorah imma tweġġa jkollok ħabib kbir tiegħek u jindikalek xi ħaġa hekk. Però jien nerġa' ngħid li ma naħsibx li kien waħdu. It-tielet parti. L-investigazzjoni, il-leaks u r-ritratt ta' Theuma. Kis daħal fiha għax il-verità hija li daħal fiha għalija u daħal fin-nar għalija. Kliem ċar ta' Yorgen Fenech f'recording bejnu u Melvin Theuma. Iżda kliem li għanqlu iktar mistoqsijiet mill-risposti. X'kien dir-rwol ta' Schembri f'din l-affari? Kif edna fil-bidu tal-episodju, Schembri ġie mressaq il-qorti fuq allegazzjonijiet li qasam informazzjoni konfidenzjali ma' Fenech dwar l-investigazzjoni. Ir-recordings li Theuma ħa ta' Fenech u nies oħra juru lin-nies li kienu involuti fil-qtil kienu jafu kollox dwar ix-xogħol tal-investigaturi, fuq raids u arresti, fuq l-istqarrijiet ta' Vince Muscat il-koħħu u anke fuq l-investigazzjonijiet fuq Theuma. Fit-tapes, Fenech u Theuma jgħidu li huma kisbu l-informazzjoni minn Silvio Valletta u Kay, jiġifieri Keith Schembri. Importanti li ngħidu li fit-tapes Schembri huwa msemmi biss fil-kuntest ta' leaks u qatt li ordna jew li kien involut fil-qtil. Schembri ċaħat li huwa għadda xi informazzjoni, skontu u ġie msemmi għax kienu ħbieb sew. U qal, kull min għandu bżonn għajnuna, I go the extra way. Il-karattru tiegħi, it's a very open character. F'mument surreali, Schembri jżid li anka ħaddim tal-qorti talbu l-għajnuna waqt li hu kien taħt is-sekwestru, jiġifieri suppost ma seta' jitkellem ma' ħadd. L-imħallef Edwina Grima xejn moġbita din il-biċċa tal-affari. Schembri fl-irwol tiegħu bħala Chief of Staff kien preżenti u fil-fatt organizza l-briefings bejn l-investigaturi tal-qtil, il-Prim Ministru Joseph Muscat, l-Avukat Ġenerali u l-Ministru tal-Ġustizzja minn meta bdew isiru f'Novembru tal-2017 sal-arrest ta' Theuma u Fenech. Dawn il-briefings kienu jiddiskutu updates bħall arresti, l-istqarrijiet ta' Vince Muscat u anke fuq l-investigazzjonijiet fuq Theuma. F'recordings, Fenech jgħid lil Theuma x'ġie diskuss f'dawn il-laqat. Għal darba oħra Schembri jiġħad kull allegazzjoni u qal li hu ma jafx kif Fenech kien jaf dawn l-affarijiet kollha. Iżda l-istorja ta' Schembri ma tiqafx hemm. Kif edna f'episodju ta' qabel, skont Theuma, Yorgen Cremona u Kenneth Camilleri, Schembri kien il-wieħed li bat lil Camilleri biex jikkalma lil Theuma. F'dak iż-żmien Camilleri kien security guard ta' Muscat. F'dawn il-laqat il-pjan biex joħorġu bejla l-aħwa de Giorgio ġiet diskussa. Schembri ċaħat kompletament. Qal li 3 irġiel kienu qed jiktbu fuqu. Fid-dinja ta' Schembri kull allegazzjoni kontri hija gidba jew teddida. U l-ikbar fost dawn huma ta' Theuma meta akkużah li taħ phantom job u meta kiteb ismu fin-nota bħala wieħed mill-mandanti tal-qtil. Fil-kaxxa tal-ġelati ta' Theuma, il-kaxxa li kellha l-evidenza kollha fiha, kien hemm ritratt ta' Theuma u Schembri fl-uffiċċju tiegħu f'Kastilja, dakinhar li Theuma jallega li Keith Schembri taħ il-phantom job. Dal-episodju seħħ wara li Theuma organizza l-qtil ta' Daphne. Skont Schembri, din il-laqgħa kienet xi ħaġa kompletament normali waqt kampanja elettorali. Schembri semma li jura mijiet ta' nies laqgħet hekk u ħafna kienu jieħdu ritratt miegħu. Iżda hu sostna li Theuma kien ħar ritratt apposta biex jużah kontrih. Fil-fatt, jgħid li Theuma saqsih biex jieħdu r-ritratt b'ritratt ta' Schembri u Muscat fil-font. Theuma wkoll semma l-Keith Schembri f'nota li kiteb lil Yorgen Fenech. Fiha Theuma jisemmi liż-żewġ irġiel bħala l-masterminds. Schembri reġa' ċaħad din l-allegazzjoni b'mod assolut. Mela għala tisemmih. Schembri jgħid, I was the biggest prize in the equation. Ir-raġel kellu fantaxxjenza kbira u jkompli jisħaq li Theuma hu l-ikbar giddib f'pajjiżna. Ir-raba parti. Messaġġi u telefonati qabel l-arrest ta' Yorgen Fenech. Schembri kompla jikkomunika ma' Fenech sal-mument li ġie arrestat abbord il-cabin cruiser tiegħu fl-20 ta' Novembru tal-2019.
Il-jum qabel l-arrest, Fenech bat lil Schembri artiklu li żvela li Melvin, il-middleman tal-qtil, kien ingħata l-maħfra presidenzjali. Schembri qal, fid-9:09 ta' flaxija rċevejt telefonata minn Joseph Muscat. Qalli li s-servizzi tas-sigurtà u l-forzi armati kienu informawh li Yorgen kien qed jippjana li jaħrab. Qalli biex inċempillu u nagħmel dak kollu li nista' biex inwaqfu. ċempilt. Yorgen qalli li kien ħajmurs għalija l-ftit ijiem. Jien qedlu biex ma jaħrabx għall-ġid tiegħi u tal-Prim Ministru għax kien se jitfaddel fuqna. Yorgen saqsini ħal proklama. It-telefonata għal Schembri damet madwar 24 minuta. Tkellimna fuq ħafna affarijiet, għalli li kien sejjers għalija l-jumejn. Jien dejjem qedlu taħrabx għal Schembri. F'wieħed mill-messaġġi fuq is-signal li ntwerru fl-awla, Fenech kiteb li Schembri, Ejni, tħallinix waħdi, għatini s-support. Schembri wieġbu, qed ngħinek, trid tkun aggressiv u tiġġieled. Schembri qal, imbagħad mort narqod. Fil-5 ta' filgħodu kont il-ġim u l-mobile tiegħi sploda bl-aħbarijiet. Schembri ċaħad bis-saħħa li kien ta' lil xi ħadd u b'mod partikolari lil Fenech informazzjoni dwar il-maħfra ta' Theuma u insista li bl-ebda mod ma kien involut fid-diskussjonijiet dwar jekk din kellix tingħata jew le. Schembri spjega fil-qorti, kont qed nipprova nikkalmah, qedlu li kont se ngħinu anke jekk ma stajtx. Jew kien se jaħrab jew kien se jiġġieled. Kellu jiġġieled biex inaddaf ismu. Jien kont naf li ma kien se jieħu l-għażla li jiġġieled. Il-5 parti, l-arrest ta' Schembri. Schembri ġie arrestat fil-25 ta' Novembru tal-2019, 5 ijiem wara li ġie arrestat Fenech fuq il-jott tiegħu waqt li kien qed jipprova jaħrab minn Malta mill-Marina ta' Portomaso. Il-pulizija marru għal Schembri wara li Fenech qasam mal-investigaturi li l-mastermind veru kien Schembri. Qal li Schembri kien għaddilu nota mat-tabib tagħhom it-tnejn waqt li Fenech kien police bail. Din in-nota kienet ukoll attentat biex jifremjaw lil Chris Cardona. Skont tabib Adrian Vella u ġabar xi karti mid-dar ta' Schembri u għaddihom lil Fenech. Schembri konferma li Vella kien mar għandu imma insista li d-dokumenti li ħa Vella kienu dokumenti mediċi. Fuq in-nota l-instabu fingerprints ta' Vella u lanqas ta' Schembri. Dakinhar li ġie arrestat Schembri fis-6:05 ta' filgħodu, Schembri tilef il-mobile. Skont l-esperti l-aħħar li ġie użat kien 1:30 qabel fil-5 ta' filgħodu. Dan kien punt li l-ġurija baqgħet tiffoka ħafna fuqu. Saqsew diversi mistoqsijiet dwar kif dan ma ġiex intraċċat jew ikklonjat. Meta saqsewh fuq il-mobile, Schembri qal, għadni sal-lum ma nafx fejn jgħat, u waħħal f'xi ħaddiema li kombinazzjoni kienu d-dar fis-6:15 ta' filgħodu. L-arrest ta' Schembri u t-tfittxija tal-pulizija kienu strambi. Uffiċjali li kienu fuq il-post konfermaw li ġew mibgħut tad-dar ta' Schembri mingħajr ma kienu informati fuq x'qed ifittxu. Apparti minn hekk kien hemm l-avukati ta' Schembri fuq il-post u anke Neville Gafa. Tnejn mill-pulizija qalu li Arno qalilhom biex jieħdu biss l-apparat li jindikalhom Schembri. Id-difiża ffokaw fuq il-preżenza ta' żewġ mobiles fir-ritratti li ħadu l-pulizija waqt is-search. Il-pulizija konfermaw li ma ħaduhomx. Huma qalu li Kit Arno ordnalhom biex jelevaw biss l-apparat elettroniku li jgħidilhom Schembri. Dan kollu kien mhux normali skont l-uffiċjali tal-pulizija. Dan l-episodju jkompli jitfadel l-ikraħ fuq ix-xogħol tal-pulizija, speċjalment kif ħadmu l-investigazzjoni fil-konfront ta' nies imdaħla fil-politika u potenzjalment l-involviment tal-istat fil-qtil. Is-6 parti, it-tixħim. Ix-xhieda ta' Schembri kienet drammatika minn bidu sal-aħħar, speċjalment l-allegazzjonijiet ta' tixħim u mġiba ħażina tal-avukati ta' Yorgen Fenech, Charles Mercia u Gianluca Caruana Galizia. Schembri konferma li ltaqa' mal-avukati ta' Yorgen Fenech ftit jiem qabel ma xehed fil-kompilazzjoni, b'stadju legali qabel dan. Dan jaqbel ma li qal qablu Yorgen Fenech fix-xhieda tiegħu, iżjed dwar dan fir-raba' episodju. Però Schembri żied dettall ieħor. L-avukati ta' Fenech ippruvaw jixtru lil Yorgen Fenech b'400,000 bil-patt li jixed favur Yorgen. Din l-isqarrija ġenġlet l-awla u l-imħallef sejħet għal Cremona biex jerġa' jitla' jixed.
Yorgen Cremona kien jidher viżibilment anzjuż u nervuż ħafna. F'ċertu punt anka beda jibki, tant li dak il-ħin qal li kien ivvinta kollox. Imma l-imħallef Edwina Grima qaltlu li ma bdietx temnu. Min min qed tibża saqsietu. Min Alla biss nibża weġiba minkejja li der beżan ħafna. Id-defiża oġġezzjonat għal kliem l-imħallef u Giannella Damarco talbet biex jixxolja l-ġuri għax skonta l-imħallef mhix qed tkun imparzjali. L-imħallef tad-digriet u qalet li dejjem imxiet mal-liġi u li finalment huma l-membri tal-ġurija li jridu jiddeċiedu jekk xut huwiex kredibbli jew le. Dak kollox għallum. Fl-episodju li jmiss se nisimgħu dwar ix-xhieda ta' Caruana Galizia, it-tifel ta' Daphne, u speċjalment ix-xogħol ġurnalistiku li kienet tagħmel Daphne qabel il-qtil tagħha. Inħeġġukom issegwu l-paġni tal-midja soċjali ta' Anfora Media u The Daphne Caruana Galizia Foundation għal iżjed żviluppi. Grazzi tal-li segwejtuna.